Għandi dal-oġġett hawnhekk, dana naħseb kulħadd jaf x'inhu. Dana huwa il-heavy fuel oil. Ħafna jiftakru dak id-dibattitu fuq Xarabank fi 11 ta' Jannar tal-2013 fl-eqqel tal-kampanja elettorali li fl-ewwel jiem tagħha kienet ikkaratterizzata b'attakk sħiħ fuq il-Power Station ta' Dellimara li kienet imlaqma fabbrika tal-kanċer. Dan id-dibattitu wasal fl-istess ħin li f'Marsa Xlok Muscat u l-Midja Laburista inqdew bil-biża' u s-sentimenti tan-nies għall-iskopijiet politiċi tagħhom. Familja Xlukkajra li ilha toqgħod f'dan ir-raħal tas-sajjieda għal snin twal. Ħajjed din il-familja ħadet xejra traġika wara li nbniet il-Power Station ta' Dellimara. Iżda minn barra l-Power Station ġdida anki l-wieda dwar l-użu tal-heavy fuel oil li tant kienet ikkritikata mill-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni waqgħet lura b'3 snin. Dan kien ikkonfermat mill-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi meta fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista George Pulicino qal li l-pjan tal-enerġija tal-Gvern jispeċifika qalba waħda għall-gass. Fi kliem ieħor, il-Power Station ta' Dellimara se tibqa' taħdem bil-heavy fuel oil mill-inqas għal sena u nofs oħra, iktar minn 3 snin wara l-elezzjoni ġenerali. Kontrarju għal dak li stqar Konrad Mizzi, il-Partit Laburista wiegħed li immedjatament iwaqqaf l-użu tal-heavy fuel oil fil-Power Station. Waqt il-kampanja elettorali Muscat kien ta' xifhem li sakemm jitlesta l-proġett, il-Power Station kienet se tinqaleb għad-diesel. Aħna nkunu qegħdin nużaw l-iktar fuel sostenibbli u nikkonsidraw ukoll iva id-diesel nikkonsidraw il-gasoil sa fejn huwa possibbli. U fi stqarrija li ġib id-data ta' 6 ta' Diċembru tal-2011, il-Partit Laburista wiegħed li Gvern ġdid Laburista jibda minnu fih il-proċess biex jaqleb l-estensjoni tal-Power Station biex taħdem bil-gass. Bl-ewwel pass ikun li tinqaleb biex taħdem bil-gasoil.